L-akbar wirja tal-arti kontemporanja fil-Malta Biennale 2026 qed tlaqqa lill-istudenti f'pajjiżna f'numru ta' attivitajiet edukattivi fil-Fort Sant'Iermu. Dan hekk kif din it-tieni edizzjoni wkoll tfassal programm speċjali biex jintroduċi u jressaq lil ġenerazzjonijiet futuri għall-arti kontemporanja b'mod kreattiv u prattiku. Permezz ta' workshops u sezzjonijiet differenti, il-parteċipanti esploraw bosta temi u suġġetti, inkluż kif jużaw l-aħjar il-medja soċjali. Vanessa Ċantar, Assistant Manager Education u Outreach ta' Heritage Malta, spjegatilna kif l-inizjattiva qed jattiraw ma' 60 student kuljum fuq perjodu ta' 3 ġimgħat. Il-programmi aħna tajnihom xi ħasbu x'jixtru biex huma jkunu jafu x'inhi l-arti kontemporanja li hija art li tiċċellenġja l-ħajja tagħna ta' kuljum. Dawn l-istudenti qegħdin iżuru l-eżibiti preżenti fejn qegħdin jaraw b'mod slow looking aħna nsejħulhom fejn huma qegħdin jaraw u jaħsbu mhux raw xi ħaġa u baqgħu mexxin. Uħud mill-istudenti li ħadu sehem f'dawn il-workshops qasmu magħna l-esperjenza diretta tagħhom u kif skoprew iżjed anke fuq l-użu tat-teknoloġija moderna. Tallimt li l-arti tieħu parti kbira mill-kultura kollha tad-dinja. Ħafna tfal jistgħu jitgħallmu anke ħabba social media kulħadd illum il-ġurnata jemmen kollox li qed jara. Alright, ħafna mill-kultura ta' ħafna pajjiżi differenti. How important it is to just know what you're doing on your device.